qal, nispera li tinsabu tajbin u jiena, Ruth u Xarlo illum ġejna apposta biex niltaqgħu magħkom għal żewġ raġunijiet. L-ewwel nett rid naqralkom kotba maġiċi, letteralment għandhom il-maġija u minn barra hekk rid ukoll ngħidilkom sigriet. Aħna nħobbu ħafna l-orsini, teddy bears, normalment kulħadd iħobbhom mhux hekk. Allura lill-orsini li teddy bears tħaqna ftit bihom. Qed taraw għandna 5 orsini ħelwin hawnhekk ta' kull daqs u ta' kull kulur. Fil-fatt li għamilna poġġejniehom f'dinja verament maġika. U mbagħad kulħadd jaf li meta ma nkunux qegħdin hemmhekk il-ġugarelli, it-toys u l-orsini, it-teddy bears joqogħdu jilagħbu, allura x'għamilna? Ħbejnielhom il-kameras. U mbagħad ħallejniehom jiffilmjaw biex inkunu nafu dawn l-orsini daw it-teddy bears qed jagħmlu u ndunajna li dawn l-orsini għandhom ħafna avventuri. U fil-fatti f'kull ktieb mid-dinja tal-orsini niskopru avventuri kbar. Mela, ħannibda billi naqralkom l-ewwel ktieb maġiku mis-serje Id-dinja tal-orsina. Tal-orsini. L-ewwel wieħed jismu Mhux f'idnejn kulħadd huma xorta għaliex jekk tindunaw kulħadd għandu widnejh differenti, min għandu widnejh kbar, min għandu widnejh żgħar, min għandu widnejh imtaqbin bħal tiegħi għax huwa tilbeż imsielet, min m'għandux min għandu għajnejn widnejn skuri mill-le. Però hawnhekk l-orsini għallmuna lezzjoni kbira. U kif għattilkom dan il-kotba huma maġiċi. Mela ħanaraw naqra l-istorja l-ewwel waħda. Tarawh? X'gost! Kienet waslet il-ġurnata tal-kompetizzjoni tal-kejkijiet. Henry pinġa l-istampa ta' trofew li kien il-premju ta' din il-kompetizzjoni fuq kartellun apposta u hemmhekk qed narawh. Ħanaraw naqra l-bib tiegħu Whitney u Peter għadu jżejnu l-mejda fejn kienu se jitqiegħdu l-kejkijiet. Anna għadet tara li kollox kien qiegħed f'postu. U ħanaraw dawn il-kotba għaliex huma maġiċi. Mela, wara ftit l-erba' ħbieb tellaw il-kartellun. Sa dan it-tant, personaġġ ġdid tfaċċa fir-raħal tal-orsini u kif qed taraw qed ixejjer. Mela, dan jismu Clyde u x'għandna nagħmlulu għandna ngħidulu Wanġu Clyde. Però Clyde donnu differenti mill-orsini. L-ewwel nett Clyde iħobb jiekol il-karrotti. Barra minn hekk, Clyde ma mexiex imma qabeż lejn id-dar il-ġdida tiegħu. It-tabella li kienet turi li d-dar kienet għall-beħ kienet għadha mwaħla fl-art ħdejn il-bieb. Issa d-dar ma kienitx għadha għall-beħ, allura Clyde beda jġebbet fiha u jġebbet fuq li jġebbet.
tant da miġebbet li rnexxielu jaqlaħħa. Mela, proset Clyde. Issa b'dak il-ġbit kollu lil Clyde waqalu l-kappell. X'waħda din? Clyde għandu par widnejn twal ħafna. Clyde, min tassewu? U ħanaraw l-Orsini x'jagħmlu meta jkunu jridu jitalmu dwar xi ħaġa. Fil-fatt, Henry, Whitney, Peter u Anna marru sal-librerija u maridu jsiru jafu aktar dwar Clyde. Għalhekk għadu jfittxu jqalbu fil-kodba u maraw stampi ta' Orsini oħrajn. Raw ukoll li kelli l-Orsini tant iħobbu jieklu. U fil-fatt jara, qed naraw il-widnejn hawnhekk li huma widnejn żgħar għax l-Orsini kif nafu għandhom widnejhom żgħar u qed naraw ukoll li jkollhom demb żgħir tont. Però ovvjament jħobbu jieklu l-Orsini, jħobbu jieklu l-frott għax dak huwa tant importanti u jħobbu jieklu l-qaq tal-għasel. Whitney skoprit xi ħaġa importanti. Ħannaraw xi skoprit, mela s'issa sirna nafu dwar Clyde. Jħobb il-karrotti għadnija, għandu widnejh kbar u għandu dembu kbir ukoll kif rajna fil-filmat. Mela Clyde mhuwiex Orsinu imma fenek. Fl-aħħar wasal il-ħin li kulħadd kien ilu tant jistenna. Sar il-ħin għall-kompetizzjoni tal-kejkijiet. Kemm jidhru tajbin il-qaq tal-għasel ta' Henry u l-kejkijiet tal-Orsini l-oħra. Għana naraw naqra, anki Clyde għamel kejk u kif qed naraw hawnhekk għamel kejk tal-karrotti. Il-kejkijiet u l-qaq tal-għasel kienu tassew tajbin, imma kejk minnhom tant kien tajjeb li lanqas baqgħet farka waħda minnu, dan kien il-kejk tal-karrotti. Mela, Clyde għamel l-aqwa kejk, għalhekk u rebħu it-trofew u x'għandna ngħidulu lil Clyde, għandna ngħidulu proset Clyde. L-Orsini talmu li ma trix tidher eżatt bħalhom biex tkun milquh u jirferħulek. L-aqwa li dejjem tieħu gost tagħmel ħbieb ġodda. Fl-aħħar mill-aħħar mhux il-widnejn kollox u xtaqt qabel ma naraw il-filmat norikom għaliex fil-bidu hawnhekk qed naraw għat-tabella tal-popolazzjoni tad-dinja tal-Orsini. Għal-bidu kollha kienu jidhru l-istess, qed taraw widnejn żgħar u saqajn żgħar, però mbagħad hawnhekk pinġew lil Clyde. Jiġifieri kabbrulu widnejh u kabbrulu saqajh għaliex fil-fatt mhux il-widnejn kollha huma xorta.
ftit kemm qattu attenti għall-istorja. Jekk qegħdin forsi mal-ġenituri jew mat-tzijiet jew mal-nanniet jew ma' xi edukaturi, ħanaraw naqra anke huma kemm qagħdu attenti għall-istorja. Ħanaraw x'kien il-premju għall kompetizzjoni tal-kejkijiet. Ħantikom ftit ċans ħadd tiftakru. Isa x'kien il-premju? Isa. Mela. Tajtkom ċans biżżejjed kien it-trofew. Issa, it-tieni mistoqsija. X'kellu Clyde differenti mill-Orsini? Ħanaraw tiftakrux. Kellu widnejh kbar, saqajh kbar, dembu kbir, kien jaqbes u kien iħobb jiekol il-karrotti. Henry, Whitney, Peter u Anna mill-ewwel aċċettaw lil Clyde iva jew le. Ir-risposta hi le. L-erba' ħbieb fejn marru jfittxu dwar Clyde. Isa importanti li tiftakru li dan il-post fih ħafna kotba u mill-kotba dejjem nitalmu. Fil-fatt l-erba' ħbieb marru fil-librerija jfittxu dwar Clyde. X'tip ta' kejk ħema Clyde? Ħanipprovaw niftakru taċ-ċirasa tat-tuffieħ, aqta l-għasel taċ-ċikkolata? Le. Clyde ħema kejk tal-karrotti. Nisper li qtajtuhu, però għandna l-aħħar mistoqsija l-aktar waħda importanti. X'talmu l-Orsini minn din l-avventura? Inti taqa' xarlu x'talmu? Ngħidilhom? Talmu l-importanti li dejjem inħobbu lil kulħadd. Nispera li l-ewwel storja oġbitkom għal dawk il-ġenituri, it-tzijiet, in-nanniet, l-edukaturi li forsi qed taraw biex tkunu tafu eżattament kif jaħdmu dawn il-kotba maġiċi għal uliedkom. Kull ma għandkom tagħmlu huwa li tidħlu fis-sit www.rootfriendo.com. Hemm parti fejn miktub kotba u hemmhekk hemm l-istruzzjonijiet kif tistgħu tniżżlu app b'xejn biex il-kotba jkunu tassew uniċi u maġiċi. U issa wasal il-ħin li naqralkom it-tieni storja. It-tieni storja hi waħda importanti ħafna u tallimna ħafna. Jisimha M'hemmx isbaħ mill-verità. Mela, ħanaraw naqra. Għal darb'oħra l-Orsini vera kienu bravi, għaliex fil-fatt illum Whitney u Anna qabża sal-librerija. Marru jfittxu ktieb tar-riċetti għax Whitney xtaqet tagħmel kejk speċjali għal sħaba. Whitney ma setax tilħaq il-kejk li kellha bżonn, għalhekk peress li Anna itwal minn Whitney għenita tniżżel il-ktieb li kellha bżonn minn fuq l-iskaffa. Anna imxiet dritt għal ġol mejda. Il-vażun ta' fuq il-mejda għal naqra ma waqax. Whitney ħallit in-nuċċali tagħha fuq il-mejda sakemm marret tfittex xi żewġ kotba oħra. X'waħda din? Biżball Anna kisret in-nuċċali ta' Whitney.
Anna ma rriditx li ħabibta tinduna li kisret il-annuċċali. Għalhekk, Anna ħbit in-nuċċali mkisser wara dara. Lura d-dar, Whitney indunat li n-nuċċali sparixxa. Mingħajr in-nuċċali ma setax taqra r-riċetta u lanqas ma setax tagħmel il-kejk għal sħabha. U issa Peter, Clyde u Henry kienu mdejqin ħafna. Imma l-aktar waħda mdejqa minnhom kollha kienet Anna. Però f'daqqa waħda lil Henry ġitu idea. U għal darb'oħra l-Orsini marru l-librerija biex ifittxu n-nuċċali ta' Whitney. Huma qalbu taħt il-kuxxini bejn l-ixkafef fuq il-pont u taħt il-mejda. X'waħda din? Anna baqgħet dieħla dritt tal-ġol mejda. Din id-darba il-vażun ta' fuq il-mejda inqaleb. Imma Clyde irnexxielu jaqbdu bl-eżatt. Għall-irwieħ l-Orsini għamlu sigħat sħaħ ifittxu n-nuċċali ta' Whitney. Kullimkien qalbu. Anna kienet taf li dan kollu kien tort tagħha u għamlet f'qalbha. Fl-aħħar Anna ddeċidiet li turi n-nuċċali mkisser lil Whitney. Anna qalet il-verità lil ħabibta. L-Orsini l-oħra arawhom ftit. Baqgħu mistaġbin, imma kulħadd kien kuntent b'Anna talli qalet il-verità. Whitney sewwet in-nuċċali b'kollha speċjali. In-nuċċali ma baqax biksur. Xi pjaċir! La darba kellha n-nuċċali setat taqra r-riċetta. U la setat taqra r-riċetta, Whitney setat tagħmel il-kejk tant mistenni. Lest il-kejk, taxxi x'inhu dal-kejk tant speċjali. Taċċi rasa. Il-kejk veru tajjeb. Kulħadd kienu bil-qalb. L-Orsini kollha kienu kuntenti ħafna issa, imma l-aktar waħda kuntenta kienet Anna. Illum l-Orsini tgħallmu li għandna dejjem ngħidu il-verità f'waqtha. Ħalli kulħadd ikun kuntent. M'għandniex nibżgħu ngħidu l-verità, speċjalment meta nagħmlu xi praspura li tista' toħloq l-inkwiet. Fl-aħħar mill-aħħar, kulħadd jiżbalja. Ara, Whitney waħlet il-vażun mal-mejda bil-kollha speċjali tagħha biex ma jirġax jinqaleb. Idea tas-sew tajba, imma tgħod biss għal min jgħix fid-dinja tal-Orsini. Għandna xi ftit mistoqsijiet. Qabel xejn, x'kienu qed ifittxu Whitney u Anna fil-librerija tafa xarlu din?
Jafu għatejt it-tfal? Kienu qed ifittxu ktieb tar-riċetti lil Henry ġiet idea biex jgħin lil Whitney. X'kienet din l-idea? Ħanejnkom ftit. Mela. Tiftakru dal-post fejn qiegħed? Fil-fatt, Henry ġietu l-idea li l-Orsini jmorru jfittxu in-nuċċali fil-librerija. X'qalbet għandna minn fuq il-mejda? Ħanaraw tiftakrux. Din ġieli ġrate li jkollna xi ħaġa u tinqalet minn fuq il-mejda. Ħanejnhom ftit l-tfal. Taraw hawnhekk. Qalbet vażun. U niftakru kien Clyde fil-fatt li irnexxielu jaqbdu. Issa ħanaraw naqra x'użat Whitney biex twaħħal in-nuċċali u tagħmlu tajjeb. Ħanaraw tiftakrux. Isa użat kollha maġika. U l-aħħar mistoqsija li wkoll l-aktar waħda importanti. Ħanaraw jafu ix din. L-Orsini x'talmu minn dil-ġrajja? Tafuha? Ħanejdilkom. Talmu dil-ħaġa. Li m'hemmx isbaħ mill-verità. Li anke meta nqogħdu mqarbin u nagħmlu xi praspura, importanti dejjem u dejjem li ngħidu l-verità kollha. Nispera li din l-istorja oġbitkom u jien baqali iktar x'naqralkom issa. Però ħanurikom ktieb. Dan il-ktieb forsi ma jgħodx għal kulħadd u ħanejdilkom għaliex għax jekk qed titgħallmu l-kotba, skużawni qed titgħallmu n-numri bil-Malti mill-1 sal-10, hawnhekk l-Orsini kellhom avventura kbira ħafna u avventura speċjali ħafna li ħanejdilkom biss huma li talmu żewġ affarijiet. Talmu li importanti ħafna li nagħmlu l-eżerċizzju u talmu wkoll in-numri. Dan l-ktieb jismu l-Orsini jgħoddu u jiċċaqalqu. Ħanurikom eżempju wieħed ta' kif l-Orsini talmu n-numri. Wieħed, tnejn, tlieta, erba', ħamsa, sitta, seba', tminja, disa', 10. U issa xtaqt naqralkom ktieb verament speċjali wara x'kombinazzjoni jismu Kull Orsinu u speċjali. Qed nerġgħu naraw il-5 Orsini li huma l-ħbieb tagħna u nfakkarkom biex iżommu s-sigriet. Importanti li jekk tiltaqgħu mal-Orsini ma tgħidulhomx li qed niffilmjawhom għax inkella jibdew jistħu msiekem u sewwa jqogħdu jistħu l-Orsini. Ħanaraw naqra mela. L-Orsini marru mixja fil-kampanja. Wara ftit waqfu jieklu. Huma għamlu kejk tassew speċjali. Anna xtaqet tieħu ritratt mal-ħbieb tagħha. L-Orsini kienu eċċitati. Tarawhom mela għandna lil Clyde, Whitney, Henry u Peter għadu jippużaw flimkien. Għandna preparat sar-ritratt u marret tiġri ħdejn il-ħbieb tagħha. Ir-ritratt
ittieħed. Imma ma ġiex sew. Peress li għandna hi twal mill-bib tagħha, ma ġiex tidher fir-ritratt. Fil-fatti, rasa ġiet maqtuwa miskina. Però malajr Henry pinġa stampa tagħhom kollha flimkien. Issa, anke Anna kellha stampa ma' ħbieb ara kemm sabiħa din l-istampa. Fil-fixla Anna waqgħet fuq il-kejk. X'waħda din? Issa l-kejk taffiċ. Anna tant għamlet f'qalbha li telqet id-dar minn bikma. F'ħakkatajn għamet buffura riħ. F'kemm ili ngħidlek għalax ġarala. U wittni qabżet fuq il-kutra biex ma ttirx. Imma raw x'ġara, taraw tfal x'ġara mela wittni qabżet fuq il-kutra u mbax ġara. Taraw x'ġara? X'waħda dik? Peter uża xkupa biex jipprova jaqbeż fuq il-bejt. Imma kif kulħadd jaf, l-orsini ma tantx jaqbżu fil-għoli. Anki Clyde prova jaqbeż, imma kollu kien għal xejn. Waħda Anna semat l-istorbju ġejn minn fejn kienu sħaba. Anna marrettejn lil-Whitney. X'gost! Peress li itwal mill-ħbieb tagħha, Anna mill-ewwel niżlet lil-Whitney minn fuq il-bejt. Għall-irwieħ
Anna salvat lil Whitney. Bekk l-Orsini talmu li minkejja differenzi li għandna kulħadd hu speċjali. Tajjeb li nużaw it-talenti differenti tagħna biex ngħinu lil ħaddieħor. Tfal tiftakru li fil-bidu kien hemm problema għaliex provaw jieħdu l-Orsini ritratt, però Anna peress li ħafna jitwal rasa nqatad barra. Però għal kollox fid-dinja teżisti soluzzjoni u ħanaraw naqra x'ġara. Reġgħu ħadu ritratt u darba Anna għadet bil-qiegħda u r-ritratt ġie mill-isbaħ. Araw. Però ħaniftakru naqra wkoll il-problema l-oħra li kellhom l-Orsini. Tiftakru li Anna waqgħet fuq il-kejk u għafġitu ħanaraw ftit sar minnu dan il-kejk. U hekk rajna kemm Peter u tassew żaqqiq. Din l-istorja nfakkarkom li kien jisimha Kull Orsinu u speċjali. Issa, xtaqt inkellimkom, anzi xtaqt naqralkom l-aħħar storja. Din ukoll fiha ħafna mistoqsijiet imma m'għandniex ħin Xarlo. Kont taf li m'għandniex ħin. L-aħħar storja jisimha l-Orsini jagħmlu l-praspar. U vera jagħmlu praspar daw l-Orsini qabel xejn hawnhekk qed ixejrulkom. Għax ukoll tajjeb li ngħidu lil dawk il-mamajiet, il-papajiet, it-tijiet, in-nanniet li qed isegwuna u anke l-edukaturi li sabiħ li qabel ma jorqdu it-tfal taqralhom storja. Dawn il-kotba fil-fatt qegħdin biex kemm it-tfal jaqraw il-kotba waħedhom kif ukoll milli l-adulti jaqrawlhom il-kotba. U kif qed naraw hawnhekk kollha kemm huma qegħdin ixejrulkom u qed jistidnukom biex tidħlu u taraw l-avventuri tagħhom. U issa ħanaqralkom din l-istorja li jisimha l-Orsini jagħmlu l-praspar. U ħanitalmu wkoll dwar frott differenti f'din l-istorja. Mela, Henry qed ipinġi lil Whitney u lil Clyde. Anna għadet tgħin lil Henry u fil-fatt jara poġġewlhom il-karrotta f'idejh u il-larinġa f'idejha. Imma Peter għad imqareb. Henry tgħid kemm daħaq bil-praspar ta' Peter, imma Anna xejn ma ħadet pjaċir b'dan. Whitney u Clyde għadu ħafna ħin jippużaw fil-fatt tara xi ġrala. Whitney bdiet tittawweb u Peter qabdu l-ġuħ. Tant li żaq u bdiet gerger. Miskina Whitney ħassitha jiena mejta. U miskien Clyde żaq u bdiet gerger bil-ġuħ. Henry ċanfarhom għalhekk Whitney u Clyde komplew jippużaw.
fl-aħħar it-tpinġija kienet lesta. X'gost! Kemmi sabiħa qed ngħid. L-Orsini kollha ferħu bit-tpinġija. Peter ta' mqareb li kien, ġietu idea. Issa t-tpinġija kienet tidher tad-daħk għax fil-fatt poġġa x-xar fuq it-tpinġija, poġġa n-nuċċali u poġġa il-mustaċċi. Xarlu fil-fatt, l-Orsini kellhom avventura twila, però qed jagħmlu li sinjal li m'għandix ċans naqraħilhom kollha l-istorja. M'hemmx tagħmel, però nista' ngħidlek ukoll li tgħallmu anke dwar frott ieħor bħal l-anġasa, tuffieħa, għamlu ħafna praspara hemmhekk qed narawhom kif kienu għat-tuffieħa x'importanti li niklu l-frott, importantissimu. Peress li ma tantx baqalna ħin ħanfakkarhom naqra dwar dawn il-kotba tant maġiċi. Mela, l-ewwel ktieb mid-dinja tal-Orsini jismu Mhux widnejn kulħadd huma xorta. Imbagħad it-tieni ktieb jismu M'hemmx isbaħ mill-verità. Nfakkarkom li qrajtilkom l-istorja kollha ta' kull Orsinu u speċjali u ma lħaqx però m'hemmx tagħmel. Ma lħaqx naqralkom l-istorja l-Orsini jagħmlu il-praspar. Nfakkarkom ukoll li għal dawk minnkom li tixtiequ titgħallmu n-numri mill-1 sal-10 u fl-istess ħin tiftakru kemm l-eżerċizzju importanti. Mela, dan il-ktieb tas-sowjot talikom huwa l-Orsini jgħoddu u jiċċaqalqu. Dawn il-kotba kollha issibuhom fil-ħwienet tal-kotba u huma rigal mill-isbaħ għall-miliet u anke biex tkunu tistgħu titgħallmu ħafna tiltaqgħu ma' dawn l-Orsini. Infakkarkom li sabiex tkunu tistgħu tgawdu mill-maġġija li dawn il-kotba biss bil-Maltijaw għalikom it-tfal iż-żgħar. Fil-fatt, kull ma tkom tagħmlu huwa li tidħlu fis-sit www.rootfriendo.com hemm is-sezzjoni kotba u hemm hemmhekk tkunu tafu intom l-edukaturi, intom il-ġenituri, n-nanitizzijiet kif għandkom tniżlu app b'xejn biex hekk it-tfal tassew jieħdu pjaċir jaqraw. Ħanara ftit għandniex ċans forsi nurruhom li l-Orsini ixejrulna. Ma naħsibx li għandna ċans u li narawhom ixejrulna le, m'għandniex iċ-ċans. Mela ħanerġa' naqralkom it-titli dawn huma s-serje ta' id-dinja tal-Orsini. Bisfortuna ma lħaqx rajtilkom l-Orsini jagħmlu l-praspar fejn hawnhekk narawhom imqarbin, però rajtilkom kull Orsinu u speċjali. Rajtilkom ukoll m'hemmx isbaħ mill-verità. Rajtilkom ukoll mhux widnejn kulħadd huma xorta. Għandkom ukoll il-ktieb tan-numri l-Orsini jgħoddu jiċċaqalqu. Nfakkarkom li dawn il-kotba tistgħu tixtruhom u għandna offerta speċjali għaż-żmien tal-fira. Jiġifieri nistidinkom tqattaw l-avventuri ma' dawn l-Orsini tant sbieħ u tant speċjali, però nżommu s-sigriet tagħna. Jiena insellmilkom tfal u nawguralkom il-qari tajjeb. Bye!